L-Ombudsman kien żbaljat fl-assessjar tal-policies tal-ippjanar fil-każ tas-Segretarju Parlamentari Ian Borch għal dan il-Viċi Chairman tal-Alternattiva Demokratika Carmel Cacopardo li għal żmien kien jaħdem fl-Uffiċċju tal-Awditur tal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar il-MEPA. Il-każ ta' Ian Borch huwa marġinali huwa dubjus. Jiena ma naqbel mar-rapport tal-Ombudsman. L-Ombudsman huwa żbaljat fl-assessment tal-policies tal-ippjanar. Dan ifisser li Cacopardo ħall-istess pożizzjoni tal-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni li wkoll kienet iddikjarat li s-Segretarju Parlamentari Ian Borch ma wetta ebda reat jew irregolarità li pruvat tivvinta l-Oppożizzjoni. L-istess kummissjoni fir-rapport tagħha dwar l-investigazzjoni li ntalbet tagħmel ma sabet l-ebda legalità fil-permess li jingħata lis-Segretarju Parlamentari Ian Borch fi triq Santa Katarina r-Rabat, xi ħaġa li turi kif il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija waħda iżolata u distruttiva biex tipprova tħammeġ lil Ian Borch u lill-Gvern.